Inselmilkom jena Karl Xtembrin għakom għat-8 episodju ta' Antenni Suspettużi, il-podcast ta' Pen Malta ma' l-awturi ta' żmienna. Il-mistiedna tagħna tal-lum hija poetessa u awtriċi li s-sena l-oħra tatna l-ewwel ġabra ta' poeżiji tagħha bl-isem Meta tlaqt lill-Adam. Ippubblikat mill-Klabb Kotba Maltin, diġà qed tagħmel ħoss u hija finalista għall Premju Nazzjonali tal-Ktieb ta' din is-sena. Elena Cardona, merħba fil-programm. Grazzi Karl tal-istedina. Elena, jiena ninsab Zagreb il-Kroazja fejn ġejt mistieden għal festival tal-letteratura ma' awturi oħrajn Maltin u fejn nittama nkunu nistgħu anke nagħmlu edizzjoni speċjali magħhom ta' dan il-podcast. Imma inti fejn tinsab bħalissa? Mela jiena nsab id-dar tiegħi ġewwa Nsilem, qiegħda fil-kamra tas-Sufan, kamra favorita tiegħi speċjalment meta jiġi żmien ix-xitwa peress hawnhekk għandna l-fireplace allura qisu bħal speċi jiġbidni iktar li niġi nqattal ħin hawnhekk mhux biex essaċ tant nara t-televiżjoni x'ħafna drabi nispiċċa noqgħod qatt ma ntemm il-film, ma anke sempliċement biex naqra u jisni nidħol f'dik insomma il-fireplace li joħloq li ċertu atmosfera anke ta' ispirazzjoni bħal speċi. Allura hija waħda mill-kmamar l-iktar favoriti anke speċjalment fi żmien il-miliet peress li kollhom kien ikun imżejjen isna profitta qisu niġi nirrilassa hawnhekk. U inti minn Nsilem fil-fatt. Eżatt. Jiġifieri tgħix hemmhekk, twilit hemmhekk, nassumi, u issa qed tikteb hemmhekk. Ekku. Kif inhu l-proċess tiegħek tal-kitba? Kif għandek ritwal, għandek xi proċess? Ma naħsibx li għandi ritwal u laqas ma nafx jekk hux għax ma nħoss li rrid nikteb kuljum jew hekk għax iddejjaqni l-idea li rrid nikteb bħal speċi kuljum naħseb li inħossa xi ħaġa li tkun qiegħda toħnoqni. Allura nikteb meta jkolli aptit, meta jiġini xi ħsieb. Il-proċess tal-kitba naħseb huwa spontanju dejjem imma nikteb fuq pitazz, dejjem bil-labes importanti bil-bajru ma tantx inħobb nikteb. Toġobni dik l-idea li inti dejjem tittoqgħod tixxarpna l-labes nxomm ir-raħa tal-injam allura dik isa parti mill-ħaġa li ddaħħalni fiha. Ħafna drabi nikteb kliem jew inkella verbi, kliem mill-lingwi li jien ma nafx li joġbuni u nagħmel lista mbagħad qisu ċertu żmien meta wara jgħaddi ċertu żmien inħoss li rrid nikteb immur indub dawn il-kliem u nara x'nista' noħloq bħal speċi ta' minnhom. U bħalma tgħid Marja Gregganado jien ma niktibx kuljum u nikteb ġeneralment l-emozzjonijiet jisom iridu jqanqluli jew tiġili xi ħaġa li tkun ħażina jew nkun irrabjata għal xi ħaġa li ġrat jew għax inkun ferħana forsi mhux iżejjed u ma tkun ġrat li xi ħaġa sabiħa ma mhux xi ħaġa li huwa hekk li rrid nikteb kuljum ġand ħafna affarijiet li rrid nagħmilhom ta' bil-fors li ma tistax taħrab minnhom allura qisu biex il-kitba tibqa' xi ħaġa li toġobni tini sodisfazzjon li jien nara sbuħija fiha qisu niktib inħallija nipprova noħolqilha spazju speċjali qisha li xi ħaġa li ħadkun kif taqbad tgħid ta' trid ta' xi ħaġa li hekk iltini xorta dak l-element ta' suspans, l-element sabiħ qisu ta' eċitament. Interessanti dal-punt għax dak li qed tgħid nimmaġina japplika ħafna għal poeżija, però inti bdejt ukoll tikteb u għandna ftit eżempji ta' proża li nimmaġina jirrikjedu ftit iżjed disċiplina minn sempliċement l-emozzjoni jew dak li spontanju jew le. Ifhimni ħafna drabi pereżempju dawn l-istejjer osra naħseb qatt ma ġew miktubin ġo darba qatt ma jidher li ġew miktubin ġo darba dejjem ikolli ħsieb nipprova ntawlu fil-verità għalhekk jien stess qatt m'għandi ħsieb li nikteb romanz għax beżżani l-idea li tant li hu twili ma nafx kif ħantawwal b'dak il-mod li jibqa' jagħmel sens il-plott ma jiġix qisu kif taqbad tgħid li il-plott ma jkunx jorbot, allura qisu fil-poeżija peress li qisek inti tkun ekonomiku fil-kliem anke f'novella inħossni nesprimi ruħi aħjar sa fil-verità jiena dejjem kont xi ħadd li nikteb fit-tul ma naħseb mit-teżijiet li għamil dejjem inti ssir iktar ekonomika, dejjem tisma' l-kliem kun ekonomika fi kliemek, qassar ara li tkollok is-sustanza qisek jiġri xi kultant xi ngħidlek x'għad biex ittawwal siret naqra ta' qatawn sa ċertu punt, allura dawn qishom dawn il-formati tal-poeżija u l-istejjer osra joġbuni iktar. Meta niġi nikteb b'istejjer osra ħafna drabi naħseb inkun imnebħa mill-ħajja jew xi ħaġa li toġobni ikun hemm proċess ta' editjar, insomma anke fil-poeżija jkun hemm proċess twil ta' editjar, imma xi nikteb pereżempju meta nara l-oriġinal ħafna drabi pereżempju tkun 6 faċċat innaqqas għal 3 hawnhekk nibda ngħid ma tagħmel sens, ma qisu naħseb
fil-ister qosra niktab dak li nħoss anke ma jagħmel sens. Imbagħad ngħid ara jew nikrid nagħmel forsi esperiment b'xi teknika ġdida, nibda l-flashback, imbagħad nibda inħarrek il-paragrafi l-hemm u l-hawn u pereżempju jew forsi nkun rajt xi ħaġa li tkun innaf laqtitni, pereżempju xi teknika hekk ta' ħafna sentenzi qosra, sempliċiment kelma u tkun hekk kelma waħda tkun sentenza u ngħid ara jan esperimenta biha jew hekk. Imma hekk naħseb li l-iktar li nimxi meta nikteb. Kemm ilek tikteb, Elena, u għaliex tikteb? Ara, naħseb l-ewwel darba li bdejt nikteb bis-serjetà kien xi 10 snin jew 12 sen ilu, kien ħatwar nofsinhar kont qed nara l-aħbarijiet tat-Taljan u kienet ġrat xi traġedja fil-Mediterran. Jidhirli minn is-sejra żball kienu werqu mal-400 emigranti illegali. Isu speċi tant li ħassejt ħafna emozzjonijiet u xtaqt nikteb xi ħaġa, issa dik kienet l-ewwel darba poeżija li bdejt nikteb naqgħet il-kliem ma' xulxin. Naħseb nikteb għal diversi raġunijiet. Il-kitba ittini forsi ċerta libertà li fil-ħajja xi kultant insiba diffiċli biex ikolli nesprimi li nifsi bl-aħjar mod possibbli u naħseb speċjalment meta nkun irrabjata jew nara xi inġustizzji nara li dak nara l-aħjar rimedju l-isni bħal meta tgħid għandek balla fuq l-istonku u f'għod speċi ktibta ħarġet, issa jiena nħossni bħal speċi aħjar. U naħseb qatt ma ktibt bl-idea naħseb li jkun nippubblika f'imdien dejjem kont nikteb fil-fatt John Paul Borch u Katel Delia kienu qalu li issa wasal iż-żmien li dawn il-poeżiji jitperċu, jiġifieri kieku ma naħsibx li qatt kont noħroġ lil meta tlaqt lil Adam, kont nikteb għalija u naħseb biex jien inħossni aħjar, kont ikolli l-ħsieb ngħid ħan niżlu fuq il-karta bħal speċi u kont inkun hekk ferħana l għandi xi ħaġa li tiegħi ma kien qatt ma ħriġ tipo bdejt nikteb biex nippubblika fil-verità isni anke fuq din l-idea ġieli saqsewni inti tixtieq tkun awtriċi full time. Jiena xettika fuqha ma naħsibx li nixtieq li nkun hekk għax intoġobni ħafna r-riċerka, allura isni nixtieq li dejjem ikolli bilanċ belli nikteb u nagħmel ir-riċerka. Isu ejja ngħidu hekk s'issa m'għandix dik ix-xewqa forsi ma nafx il-qudiem tiġi li nkun full time awtriċi jew kittieba. Allora, x'jagħmel ix-xogħol tiegħek differenti minn sempliċement qatt ta' autoterapija? Nifhem inħaqqas, imma naħseb li pereżempju anke li nitkellem ifhem meta tlaqt il-Adam ifisser ħafna affarijiet tista' tinterpreta hemm din l-element pereżempju tal-Bibja, imma qisu l-idea tal-mara ma naħseb li pereżempju kittiba mara titkellem fuq il-gwerra bħal poeżi ma tantx qisni ma tantx kont mitħla forsi jien ma nafx bihom ma il-kummenti li għaddew li jekk kienu anke pereżempju l-idea jisuna għandhom ħabba speċjali lejn il-Mediterran lejn kull qasam fis-sens issa jekk hux postkolonjaliżmu hux fl-ikel li joffru fil-kultura sfejn mużika isni bħal speċi jiena niddefinixxi li nnifsi bħala Mediterranja, qisu kważi qabel ma niddefinixxi li jiena Ewropea, qisu tipo l-ewwel ngħid li jiena okej Awċija, imbagħad ngħid li Mediterranja, mbagħad naħseb wara ngħid li jiena parti mill-Unjoni Ewropea. Issa din l-idea tal-Mediterran nara li toħroġ fl-nikteb u isu naħseb l-elementi tal-memorja bħalissa reċentament qed naħdem ħafna fuq il-memorja lura nassumi li f'xogħlijiet l-iktar li ġejjin il-qudiem iktar ħadd tkun tinħass din l-element hekk tal-memorja ma kif dawn il-poeżi jiswa ħafna ħsibijiet u naħseb xi kultant hemm ħaġa wkoll li tagħmilha ftit speċjali il-master say kien dwar literary traditional popular culture u jisu meta l-essejtu bħal speċi ta' qed kont ħafna grata l-essejtu ferħana bih, imma bħal speċi qed isna din jiena li ħanoqgħod inqabbel il-letteratura kanonika mal-pop culture ma nafx kemm ħadd iswili għax hekk bdejt ngħid imma qisu bla ma indunajt xi bdejt nikteb beda kien ikun hemm ħafna qisu saffi fuq xulxin ta' elementi, pereżempju ngħidu sat-test tal-Bibja huwa kanoniku u isek inti jien bdejt nikteb affarijiet li jiġru fil-ħajja ta' kuljum nipprova ndaħħalhom moħħhom, pereżempju qisu bħal abbużi li jkollha l-mara jew nies li fis-soċjetà ikunu abbużati b'inġustizzji li pereżempju aħna mela kulħadd jagħmilha li nisrani koll l-affarijiet li għandhom x'aqsmu ma' soddu madnub imma li int ma tibux ħsieb l-ambjent li inti lil ħadd ieħor għax taw il-ġilda hija differenti minn tiegħek mela tista' tgħidlu isma' itla l-aħħar fuq tal-linja jew pereżempju tista' tħallsu dan biħ ċiċri u idum jitba' l-ġurnata sieħa jew jekk inti
pereżempju għax miet xi ħadd minn dawn qisu ma ġara xejn, imma kieku miet Malt fuq il-lat tax-xogħol ħajinħoloq iktar ferru u affarijiet bħal dawn. Pereżempju dawk affarijiet li ttikawni ma aħna ħanieħdu l-aħna insara u nagħmlu dan l-affarijiet dawn mhumiex nubiet għalija dawn huma ħafna aktar nubiet ikbar. Naħseb forsi is-sensittività li jien għandi lejn il-ħajja u mill-esperjenzi l għadek jista' jkun li għamluni ftit iktar speċjali ma minix ċerti isom dik iktar il-qarrej jistgħu jgħidu ma jiena hekk naħseb. Id-dnub semmejtu u huwa l-qofol tal-istorja ta' Adam u Eva fl-aħħar mill-aħħar id-dnub oriġinali li Eva tispiċċa tlaqqata għaliex kienet hi li skont l-istorja kif irrakkuntata minn ħafna rġiel kienet hi li waqqat lil Adam għal dak id-dnub. Inti qed tieħu break minn din in-narrattiva, inti qed tgħid, anzi, inti tlaqt lil Adam. Ġifieri ma bqajtx fil-ġnien tal-Eden, nimmaġina anke milli qed li s'issa ma hija ċara mill-poeżija tiegħek anke tiġħad l-idea ta' dan id-dnub, jew il-dnub jinsab x'imkien ieħor mhux fl-idea l-ossessjoni bis-sess, bil-ġisem, bil-żbuħija ta' x'jagħmilna umani, inti tħares lej id-dnub li għandu il-vittmi, id-dnub li għandu meta ninjoraw, meta l-apatija u l-mibeda ovvjament. Imma xi jfisser illum li l-mara titlaq lil Adam u fejn tmur meta titlaq? Ara, għadin naħseb mistoqsija li kulħadd tistaqsija u naħseb kull dejjem noħroġ ma nistax ngħid b'risposta, ma noħroġ b'kumment differenti. Isu meta tlaqt lil Adam naħseb l-ewwel ħaġa mhux essaċ il-mara biss tista' titlaq lil Adam, imma kull persuna titlaq lil Adam. Adam għalija huwa dak ix-xi ħaġa li jorbtok ma' affarijiet li inti ma tixtieqx. Pereżempju ngħidu inti għandek vizzju, dak allura huwa Adam. Isek inti marbut b'dan il-vizzju pereżempju ngħidu tpejjeb tixtieq taqtu, imma inti ma tistax, allura inti tkun ħossok marbut tisem mhux għal dawn il-vizzji nkun qed ngħid għall-vizzja ħafna ikbar pereżempju l-identità tal-mara, pereżempju din l-idea ta' aħna u l-oħrajn jew għaliex inti differenti minni u jien iktar superjuri, allura isu anke Adam jista' jkun il-bażat tiegħek tal-ħajja ta' kuljum jew li inti tixtieq tagħmel xi ħaġa differenti milli tgħidlek il-familja jew pereżempju aħna sal qed nitkellem fuq il-mara dejjem ġie impost ċertu irwoli fuqna li aħna rridu nġorru isek għandek dik l-idea li inti għandek il-bagalja u dejjem mimli jew trid isek iġġorra. Imma meta tlaqt il-Adam lill-bagalja inti ħatiftaħha, ħadbatta l-lemġa fiha. Issa mbagħad jekk inti komda b'dak kollu li għandek ġifieri ma nsibx problema li terġa' tpoġġi kollox u terġa' inti tibqa' tsejjer il-vjaġġ tiegħek din il-bagalja, imma jekk inti tixtieq tagħżel xi affarijiet milli kien hemm u terġa' tdaħħalhom oħrajn tħallihom barra u mal-esperjenza tal-ħajja inti tpoġġi iktar affarijiet, laqas hemmhekk ngħidlek good for you qed speċi qed tipprova tagħmel kambjament ċertu affarijiet tittaċċatthom kif huma ma nistgħux inbidluhom ma fejn tista' tbiddel għaliex la allura issa meta tlaqt il-Adam jien għamilt l-idea ta' Eva telqet lill-Adam minn ġol ġnien ħarġet fil-fatt ngħid li ħarġet era ma kienx qiegħda tiddejjaq minn ġisimha għax hi kienet ħelset minn dak kollu li xekkilha minn dak kollu li jorbtok speċjalment jien isni rrid ngħid jien personali li jorbtok ma' tradizzjoni idejquna ħafna l-fatt pereżempju inti tkun din speċjalment l-iktar tiġi meta jkollok xi tiġ tal-familja. Pereżempju, jiġi l-invit għax inti u ġib in-namrat jew ġib l-arus imma x'inti m'għandekx arus u għandek 30 sena imma qisek inti għadek fuq l-iskaffa ma nafx jibdew jaħsbu qisek li int ma nafx kultant ma tkunx normali għal mas-soċjetà. Jien m'għandi xejn ħażin li inti m'għandi xejn kontra jekk inti tħoss għandek tiżżewweġ meta tkun żejn. L-importanti li inti ferħan u taf x'int tagħmel. Imma għax jien m'għamil ċekk. Jew pereżempju din l-idea li għax inti mela ħirġa l-iktar ejja kont nara li taffettwani meta kont iżgħar. Bil-fors tilbes libsa, bil-fors tilbes takkuna, jiena bniedma li takkuna toġobni ma veru ma nħossix komda u jiġri u noħroġ biċċata. Allura sakemm qisu bdejt naċċetta li okej ħadd ieħor ħajkun differenti, ma mhux fis-sens differenti. Isek inti tibda tħossok minn tisewwa meta jien aċċettajt li noħroġ kif irrid kif inħossni komda, isni bdejt inħossni li qed isni nitlaq minn dan l-affarijiet li soltu li kienu jorbtuni ma' ċertu normi li rrid isni nsegwi ta' bil-fors u laqas kont naf jekk mhux tajbin jew ħsiena fl-aħħar mill-aħħar forsi aħna nkunu nsegwu ċertu affarijiet u laqas nkunu nafu mhux jagħmlu lna ġid.
Elena, inti bat din il-metafora, din il-parabola ta' Adam u Eva sewa, imma fija hemm ukoll is-serp. Ġifieri inti la għażilt din l-istorja hemm ukoll l-element ta' dak il-periklu li qed iwissuk dwaru. Inti mara waħdek min jaf sa jiġrilek, min jaf min ħaj influenzak, hemm is-serp fl-istorja wkoll, anki jekk ma narawx tant fil-poeżija, fil-poeżija tiegħek ma tirreferix għalih, imma l-istorja hija mimlija b'dan is-sinifikat. Ġifieri inti s-serb mort miegħu, inti taħtaf din ir-ribellioni u tibni fuqha, jew qed tipprova tinjorah ħalli toħroġ bil-viżjoni tiegħek tad-dinja. Ifimni għara fil-verità meta għażilt it-titlu din ġiet meta tlaqt il-Adam nixtaq nagħmel lil Eva l-ġdida ma rajt li insomma wara ħafna diskussjonijiet ma li jenna l-ul isni rajna li konna ħankun wisq li Marja Gregga ngħadu ġa kienet alludiet bl-idea ta' Eva u hekk, allura għamilt meta tlaqt lill-Adam. Onestament is-serb qatt ma ħsibt fih. Jiġifieri isa. Però huwa parti kruċjali mill-istorja. Eżatt, parti kruċjali u l-unika forsi xi ħaġa li tersaq rib lejn is-serb dik li l-poeżija li għandi li jisimha l-ifha, imma jisu is-serb qatt ma ħsibt fih, imma veru jisim ma nafx kieku ħanerġa' nikdbu s-serb kif ħandaħlu jekk inix pereżempju forsi ma nafx mhux qed ngħid li qed nipprova nifhem Elena huwa inti sovversiva fis-sens li tgħid intom tgħidu dawn huma affarijiet ħżiena u jiena rrid nagħmilhom. Jew qed tgħid ħallini minnkom qed nipprova nagħmel qed nipprova ngħix ħajti iktar milli sovversiva u isek tabbraċċa. Jien nagħmelek jekk jiena nemmen fiha li mhux qed tagħmel li ħsara l-ħaġa jew tagħmel ħsara lill-oħrajn li ma ħawweġġa l-ħadd tal-volja nkun kontra l-kurrent xorta ħanagħmilha, jiġifieri jekk inti forsi ħadd qisek mas-serb naħseb kieku kont Eva jien kont nipprova niddialoga mas-serb nara bl-eżatt xrid u nipprova noħroġ xi tip ta' kompromess jew li tipo naħseb kont nagħmel minn kollox biex ma nitkeċċix mill-ġniena forsi, imma kont naħseb li nagħmel xi tip ta' dialogu u nara għaliex. Għax jekk ħanimxu b'din il-metafora s-serb huwa dak li fetħilna jnejna u għamilna orrif. Għax aħna konna sempliċement pupazzi f'dan il-ġnien maħluq minn dak kreatur li rrid jilabbina le. Imma kemm f'dan Adam biex niġu lura l-Adam, kemm hemm mawdex f'dan Adam? Naħseb hemm ftit mhux ħażin u mhux għawdex biss anke Malta ma xi kultant forsi għawdex peress li iktar nafu lil xulxin Adam jista' jinħass ikbar, però imma veru li xi kultant qed ngħid xi ħaġa forsi ħankun kontradittorja qed li għawdex u għal speċi ta' iċken. Xi kultant ma ngħidx bl-eżatt li iktar magħluq għax pereżempju jien meta tlajt l-università u kont noqgħod Malta qatt ma ħassejtni li rrid naħrab minn għawdex ikun hawn ħafna din l-esperjenza li inti ħrabt mid-dar ħadd tagħmel li trid. Jien dejjem għamil dak li mint fih kull fejn inkun, jiġifieri qatt ma kelli dik il-problema li għax meta kont għadni jekk jiena naf meta tkun għadek adolescenti rrid tpejjeb ħadd tmur tpejjeb x'imkien femma jarak ħadd għax ara dak il-ħabib ta' missierek jista' jgħidlu jew dak il-ħabib ta' ħija, jiena jekk kont ħampejjeb kont naf li m'għandix minn xi xnisti u kont ħanagħmilha quddiem kulħadd. Jiġifieri sa ċertu punt naħseb Adam jirrappreżenta l-inġustizzji u tradizzjonijiet kollha anke forsi mhumiex dawk biss qishom bħal speċi ta' lokali, jien qatt ma ħassejt li għawdex jifgani f'dak is-sens li rrid nitlaq lejn Malta biex jien insib aħjar lili nnifsi f'sens ta' kultura u hekk qatt ma ħassejtu. L-unika ħaġa li ma toġobniex meta jgħidu fuq għawdex l-għawdex jirreklama dejjem bħala affarijiet ta' prodotti tal-ikel u dik it-tipu ta' dejjem għawdex dejjem mal-ġbejniet u mad-dobbin fit dik veru ma nistax għalija, imma ma nħoss li pereżempju bħala kittiba għax jiena uċija żvantaġġjata, ma ngħidx li nħoss, iktar inħoss niżvantaġġjata forsi għax nikteb il-poeżija, fis-sens li l-iktib tal-poeżija dejjem iktar diffiċli biex tmexxih milli inti kieku ħadd tikteb romanzi jew novelli, dik hekk inħoss ma m'għandix taqsam il-ġeografija f'dan il-kunċett iktar huwa l-issej li tikteb fih. Ġifieri da li semmejt u forsi għax jiena maqtuħ u issa pjuttost kbir. Dan il-pressjoni li semmejt fit qabel fuq kif ħatoħroġ tilbix takkuna jew le. Daw affarijiet jifakruni f'Malta ta' xi 40 sen ilu, ġifieri. Forsi f'dak is-sens għawdex għadha tinħass iktar ma qisu pereżempju għal volja għadha tinħass jien qatt ma irrid naħrab minn għawdex, jien għawdex joġobni u nixtieq li jien nibqa' ngħixaw pereżempju jew tal-inqas jekk
xin nkun naħdem Malta jkolli bżonn noqgħod hemm, ma nkun nixtieq li fit-tmiem il-ġimgħa nerġa' niġi hawn, jiġifieri mhux daqshekk li jdejjaqni, imma mbagħad qisni drajt biha jiena dejjem ngħid li n-nies kull kif ħajjgħidu bik u jekk Alla ħares toqgħod tagħti każ tan-nies laqas biss ħajħalluk tgħix, jiġifieri jekk inti tagħmel l-affarijiet tajbin ħajjgħidu bik ħaseb wara x'kultant aħjar tagħmel l-affarijiet ħżiena xi batla. Laqas naf, ma qisu bħal speċi ta' kull kif ħajjgħidu bik jien dawk l-affarijiet ma nagħtix każhom u laqas nipprova pereżempju min jgħaddi ċertu kummenti nerġa' nirreferi għal dak lett tat-tiġijiet laqas għadni biss nindenja noqgħod niddialoga u nipprova nfehmhom għax narah li huwa ħin moħħli jiena l-aqwa li nagħmel. Nagħmel l-affarijiet li jogħġbu lili u jien qisu bħal speċi ta' I mean, lilhom minix indejjaqhom allura jagħmlu huma anke din qisha l-idea forsi ver nerġa' nirrepeti li nifsi ma forsi tismagħhom jgħidu kulħadd jipponta subajk issa dik eżempju ħarġet ilha mhux miżżewġa ġdik marret ma dak. Kollox affarijiet li aħna ilna ngħixu minnhom sa qishom ġew fil-beraħ forsi għawdex pereżempju ma tkunx tista' sektorja għala volja issa ma nafx mill-perspettiva tiegħi imbagħad il-Maltin jgħidu bil-kontra xi ħadd li jkun joqgħod Malta u jrid jibda ħajja ġdida jiġi għawdex, jiġifieri hemm issa dik ukoll kif taqbad tgħid hija xi ħaġa li forsi aħna mmorru Malta u huma jiġu hawn kulħadd biex jibda bidu ġdid, jiġifieri fil-verità naħseb fejn inti tħossok komda u x'inti tiddeċidi tgħid li iva jiena tlaqtu l-ladam jagħmel kulħadd li jrid, jiena l-aqwa li jiena nemmen fil-prinċipji tiegħi nżomm soda fihom u daqshekk bħal speċi. Mistoqsija forsi daqsxejn inġusta għaliex dan huwa l-ewwel ktieb tiegħek li għandna. Imma meta qed tagħti din l-importanza kollha lill-Adam, ċoe lill-pressjonijiet tas-soċjetà fuqek bħala mara, fuqek bħala Maltija, bħala persuna. Ma tħoss li qed tkun ikkondizzjonata, ġifieri inti qed tipprova tiġħad dan l-istat imma kważi kull ma qed tikteb huwa wkoll riflessjoni ta' din il-morsa li isna nqbadna fiha. Jista' jkun forsi li kieku ma ktibx kont nkun iktar magħfusa fil-morsa, forsi issa mhux qisu daqshekk, veru qisu Adam naħseb mir-reċensjonijiet li rajt li nkitbu mill-kummenti li kelli fuq u imma qatt ma naħseb li tajt daqshekk importanza l-Adam, naħseb kont qed nagħmilhom konxjament u laqas biss tajt każ bħal speċi ta' għax qisu jien ma nafx ridx fil-verità jew ġietx tidherek li l-importanza tkun kollha fuq Adam jew dan il-ktieb huwa femminist iżejjed jew affarijiet bħal dawk. Qisu jien l-idea tiegħi kienet li nagħmel bħal speċi ta' bilanċ bħal mettint dawn huma l-inġustizzi huma l-inġustizzi li jikkundizzjonawna jekk aħna maħniex ħanieħdu azzjoni kontrihom mhux kultant ma nafx qisek int bħala persuna waħdek l-azzjoni li ħatieħu kemm veru ħatagħmel qisu bħal speċi effett, ma naħseb li ktibtom forsi nġib nies iktar konxi jew in-nies jaraw il-qarrejja jaraw isma' jiena nħossni hekk dan huwa kumment stramp li qalet Elena bħal speċi forsi jien qatt ma ħassejtni hekk minn għalihom mhux kundizzjoni għaliha biss kundizzjoni ġifieri naħseb il-kundizzjoni wkoll hija partikolari ħafna fuq il-persuna għax forsi jiena għal xi ħadd ieħor li qatt ma pereżempju mara oħra tfajla li m'għandix wieħed u għandha 30 sena forsi għalih huwa ferħ ta' ġenn imma għalija mhux imbagħad liema kundizzjoni hija l-ikbar qisu ta' min aċċetta qisu li jitlaq lill-Adam ta' xi ħadd li trid li bil-fors trid tobdi minn dak li qed tgħid is-soċjetà nseb kulħadd ikkundizzjonat anke min jaħseb li l-inqas huwa kkundizzjonat. U din ħadd tkun l-aħħar referenza tiegħi lill-Adam mhux qed nirrealizza bad wisq fuq din l-idea, però fl-aħħar mill-aħħar Adam innifsu huwa vittma ta' ċirkustanzi li u sar ġifieri biż-żmien sar dak li oppressa lil nofs is-soċjetà, però fl-aħħar mill-aħħar jekk ħanieħdu l-istorja tal-kreazzjoni Adam sab ruħu f'sitwazzjoni li ma ħolqx. Eżatt, issa kikolli qisek xi ħadd ieħor jikkummenta li jien inkollu qiegħda ngħid li Adam u da xi ħadd li qisek inti teħles minnu huwa xkil tiegħi hemmhekk Adam huwa l-vittma. Huwa probabbli l-vittma iktar minn Eva jekk Eva issa rnexxielha teħles minnu ma nafx naħseb jifhem skont l-interpretazzjoni ta' xwieħed kif ħajara din it-tip ta' metafora. Kemm tħoss li huwa importanti li nisa jiktbu u jgħidu dwar il-fatt li huma nisa. Jien jidher li inti hekk qed tagħmel u qiegħda fit-tradizzjoni
żgħira imma importantissima ta' kittiba Maltin illi bla ebda inibizzjoni qed jippreżentaw ruhom jiena mara, jiena nħobb iż-sbuħija tal-mara kif inhi il-ġisem tirreferi ħafna li inti bi-sbuħija u bin-nuqqas tiegħu għaliex din hija tema importanti? Ara, jien bħalmet l-ewwel jien niktab fuq il-mara, ma xorta ma nqisniex ngħidu nħu għalija, kont qed nieħu għalija minn qed jgħidli li nxi femminista militarja għax ma nixtieqx li nkun hekk. Toġobna ħafna l-idea ta' li semmi ċimanda Ngozi Adichie we all should be feminist, qisu kulħadd għandu ikollu din l-idea li ħajjiġġiela tal-mara, ma fl-istess ħin ngħid mela għandna niċċelebraw jum il-mara u dan l-affarijiet kollha Abba għalna ħafna x'naqtfu, issa x'laqas inkun naf jien stess kif ħan ippożizzjona ruħi għax jekk jien ħan iġġieled u niktab fuq dat temi, isni nkun qed ngħid indirettament minn l-mara baqala fejn tasal. U fl-istess ħin ma jien ma nistax nikteb bleħen iktar differenti jekk jien mara u nħossni li jien mara bil-fors hekk irrid nikteb ma naħsibx li qatt ħankun nista' ninfata' hemm ċertu affarijiet li tgħaddi minnhom hija l-mara biss li tgħaddi minnhom ġifier bil-fors irrid nikteb minnhom. Naħseb isu anke fis-soċjetà aħna fil-letteratura Maltija l-ewwel awturi li bdew dejjem kienu irġiel, allura naħseb li il-leħen tal-mara importanti u mhux dejjem għandha l-istess kif taqbad tgħid, mhumiex dejjem l-istess concerns ta' kull nisa, pereżempju li kif nikteb jien, kif tikteb li jien llum, Claudia Gauci, Clara Zupardu ma differenti, ġifieri il-mara għandha ħafna idea differenti, forsi tiegħi għadu iktar marbut ma' din l-idea ta' ġisem li int mara hekk. Ovvjament dejjem jiena nemmen li jkunu ġejjin influenzati minn dak li tkun għaddejt int, imma il-mara ma naħsibx raġel ħajjiktab bħalhom ta' raġel mara tikteb ta' mara naħseb jekk kien ħanipprova ninbidel milli niktab ta' m'iniex ħankun jien mhux ħankun awtentika. Allura naħseb huwa importanti jeħel li aħna mhux biex aħna niġġieldu għal iktar drittijiet għal volja x'int tqabbel baqek x'tagħmel, imma biex inti turi lilek innifsek int min int li inti għandek li tikteb dak il-mod u maniera. Għadċannajt f'Italija, pero dwar il-qada tal-mara f'Malta, jekk waslitx kemm tfadli għax taqdef. Kif tara inti? Ġifieri għandna minn diskors polarizzanti, per eżempju dwar l-abort, fej il-mara u l-ġisem tal-mara huwa ċentrali sa ġifieri anka ftit żmien ilu kien hawn min jistaqsi jekk għandix toħroġ taħdem. U jekk nistaqsu jew le fil-verità għandna pożizzjonijiet li s'issa għadna qatt ma rajna nisa fihom, tneħħi li kellna president imma fil-vera pożizzjonijiet ta' poter m'hemmx nisa biżżejjed u ġifieri minn dan li rrid ngħidu minn sitwazzjoni fejn ir-raġel fil-poter qiegħed jagħmel id-deċiżjonijiet il-kbar inkluż ta' jekk mara għandix dritt iżżomm tarbija jew le iżżomm fetu. Sa li hija xi ħaġa tant kruċjali għal ġisem tal-mara. Għal rappreżentanza medjokri pereżempju fil-Parlament qed nippruvaw nagħmlu tajjeb għan-nuqqas ta' nisa billi nitfgħu nies li ma jirrappreżentaw il-ħadd huma mhumiex eletti dan nies daw intefgħu hemm biex ikollna iżjed nisa. Fejn ninsabu fil-fema tiegħek? Palmettin xi kultant din li jippruvaw jagħmlu l-kwota tbeżżani ftit għax qisu pereżempju ħajkun hemm ngħidu fil-Parlament jew x'imkien ieħor iridu nimlew 10 postijiet fuq dan tax-xogħol dejjem lin-nisa wabbli jidħlu mbagħad nies mhux kwalifikati, allura mbagħad minn hemmhekk hemm lenti oħra li jisma' servizz mhux qed jingħata sew daqshekk. Nemmen li jrid isir iktar affarijiet li l-mara kapaċi tagħmel affarijiet, issa jien mhux li kapaċi tagħmel kollox bħal raġel, mhux qed ngħid pereżempju bħal xogħol għandu x'jaqsam ta' bini sew dik isa hija di natura li aħna il-fiżika tagħna mhux ħaġġalna nagħmlu hekk, imma għad hemm iktar affarijiet fejn qisu irridu naqtfu pereżempju bħalma qed tinteħe fil-Parlament m'hawnx nisa kapaċi xi kultant ma naħsibx li qisha hija issue wkoll biss għax ta' mhux kapaċità forsi l-affarijiet li jiġru hemm ġew dik forsi anke ċertu responsabilità jekk il-mara dik il-waħda li jista' jkollha l-ulied kif is-sistema ta' l-bilanċjar kif ħadd tuħsib familja u hekk xi kultant naħseb li irrid isir ħafna iktar affarijiet tgħid li m'hawnx eħed childcare b'xejn m'hawnx ħafna affarijiet imma mbagħad qegħdin hemm ukoll il-problemi naħseb fil-familji skont l-opinjoni tiegħi mhux qed ngħid għax il-mara ħarġet taħdem imma għaliex ma jingħatawx in-nisa xorta jista' jkollhom pożizzjonijiet u jaħdmu iktar mid-dar. Jiena dik veru jekk inti x-xogħol li tista' tagħmel fl-uffiċċju u tagħmlu d-dar u l-istess, jiena għalija I mean well and good li tibqa' d-dar, imma
per eżempju fuq din il-kwistjoni ta' abort naħseb dik kulħadd qisu għandu l-idea tagħha jekk ikun hemm ħaniġu nitkellmu għal drittijiet imbagħad dik tiġi jiena personalment ma tantx mhux daqshekk naqbel mal-abort qisu anke minn esperjenzi ta' ħbieb pereżempju li xtaqu li jkollhom tfal għaddew minn ħafna proċeduri jiġifieri li qisna keddewna lilna bħala ħbieb. Imma jien minaħat minna ħanejt li din il-ħaġa isa ma titħolx. Il-pozizjoni tal-mara naħseb anke minn ġoddar tiġi jisu irridu nrawmu jena ngħid l-idea tal-bniet u anke tas-subien b'mod differenti. Mela eżempju, mhux inti għax inti tifla biss għandek tkun taf is-sajjar, ħalli għal il-ġurnata naħseb it-tfal ħadd ma jaf jagħmel xejn, jiġifieri mhux għax bħalma kienet qabel forsi jgħalmu iktar jieħdu t-tifla l-om tieħu t-tifla fil-kċina qiegħed tarani nsajjar biex int tkun taf tista' ssajjar, imma wara kollox dawn huma affarijiet li kulħadd irid ikun jaf jagħmilhom. Anke l-idea mela pereżempju li għax inti tagħmel ma nafx kelli diskursata ma' seħbiti, pereżempju jiena għall-affarijiet tal-karozza dejjem jien immur jekk kienu VRT, jekk kienu għand il-mechanic bidu forsi kont stħajt ftit ma nifhimx fil-karozzi ġifieri jkunu qegħdin jgħidu li xi ħaġa li mhix sew kważi ħajbella wili. Imma isni la dik il-ħaġa tiegħi għaliex għandi jien imur missieri biha ma dik mhux tiegħi pereżempju. Isu naħseb irridu nrawmu idea anke minn mindu jkunu żgħar li aħna miftuħin għal jisu xogħlijiet u rwoli differenti biex naħseb il-qudiem naraw bidla fis-soċjetà li jkun hawn iktar nisa pereżempju mela jekk inti tixtieq tkun tmur mechanic jew taħdem iktar pereżempju fl-inġinerija għaliex m'għandix tmur mara qed ikun hemm imma ma naħsibx li daqshekk qisu l-idea xorta għadha marbuta mal-idea that the woman is qisu take li tieħu ħsieb it's a carer tara qisu mill-isptarijiet l-għalliema u hekk xi naħseb li rridu waħed naħdmu aktar fuqha. Fid-daħla għal-ktib tiegħek li jenna l-lul tgħid li l-poeżija tiegħek hija miktuba bl-aħmar u anke tinxtam aħmar skur. X'inhu dal-aħmar? Xi jfisser għalik? La il-kulur l-aħmar fisser ħafna affarijiet, il-passjoni li jista' jkollu l-ġisem jista' ifisser il-mewt, ifakkarni b'mod partikolari kif naċċenna liha fid-demm menstruali li kull xahar il-mara tgħaddi minnu ifisser issa la isna qegħdin ngħidu f'dawn l-affarijiet wieħed mill-kuluri tal-partiti, ifisser ħafna affarijiet, tfisser il-mewt, jiena pereżempju l-aħmar f'dawn is-sens joġobni ma li pereżempju jiena biex nilbes l-aħmar jiena veru niddejjaq. Jiġifieri allura u naqra ta' kulur kontradittorju għalija ifisser ħafna nassoċjah mal-miliet qisu b'mod sempliċi bla ebda sinifikattiv, imma l-aħmar ifakkarna ħafna fid-demm. Issa id-demm jagħti il-ħajja jekk inti jkollok bżonn demm għal ħars ma jkunx hu, imma d-demm pereżempju fi kwistjonijiet oħra għan-nisa meta qegħdin insemmu demm menstruali jista' jagħti ħafna nkwiet u għax inti tkun mara u għax inti issa tipo ta' sirt mara dan id-demm jista' joħloqlok ħafna reazzjonijiet u kumbattimenti fis-soċjetà li laqas ma ġibhom inti ma xil-perċett isa is-soċjetà bnietna ġa dawn l-idejat. Ġi naħseb id-demm u marbut ħafna mal-element tal-mara u tal-gwerra. Taqra lna silta? Mela ħankun naqra il-poeżija Eat Feed. Eat Feed. Sami jittallab u jħuf mar-rieħ fl-irkejjen oskuri tal-belt. Ir-rieħu aħmar skur imżelleġ maċ-ċangaturi ta' djar. U Eat Feed mal-mewt iterraq fil-ġewwieni tal-belt. Jixerlan jamnikta tal-grillijiet, waqt li jisma' l-eku ta' twerżiq. Sami jitbellaħ bil-widnejn friski f'girlanda, imdlendla f'festun matwiqi u jitfixkel f'sagrifiċċju mhux mitmum ta' nisa tqal ġufhom lesti taqqab. Eat Feed mal-mewt jarrex fil-gondotti għal bċraret u skrataġġ għal idu mċarta dakinhar tal-attakki fuq il-kamp ta' Xatila. Ta' xejn iħu f'Sami jittallab lir-rieħ għall-aħħar żifna ta' żorba Eat Feed flimkien. Ħadgos li qrajdi għax Sami huwa wieħed minn diversi karattri li nsibu fil-poeżija tiegħek għandek il-Maħmud, Lupita. Min huma dawn in-nies? Sami naħodha mill-kamp ta' Sabra u Xatila, ma kif sabruhom f'dan il-ktieb?
naħseb dawn huma nies imma daqskemm huma immaġinarji daqshekk huma oħrajn huma reali, naħseb ngħidu tħabbibt ma' dawn in-nies. Ovvjament mill-affarijiet li naraw li jiġru madwarna, ma naħseb minn ħafna qari li għamilt għat-teżi tal-masters jien ħdimt ħafna fuq l-Alġerija, fuq il-gwerra ċivili tal-Alġerija, interessani ħafna il-post-kolonializmu fil-Mediterran u kontinwament fejn naqra nerġa' niftakar fuq din l-idea tal-aħmar. Per eżempju, dejjem mela hawnhekk fil-gwerra ċivili tal-Lebanon kien hemm l-idea kullimkien demm, per eżempju il-ġenoċidju tal-Armeni, ix-xmajjar għal xhur sħaħ dejjem aħmar għaddej, ġifieri x'inpruvajt jiena nimmaġina dawn l-affarijiet, huma orribli, bdejt ngħid min jaf dawn il-preżenti din ir-riħa ta' demm kemm kienet qed għaddejjahom, x'sitwazzjonijiet kien hemm qisu dan id-demm li daqshekk jagħti l-ħajja qiegħed jeqret u dawn il-karattri li kont niltaqa' magħhom waqt li qed naqra l-istorja tal-Alġerija, pereżempju tal-Palestina, tal-Lebanon, issa qed naqra fuq l-Armeni, qishom bdew dejjem kważi dejjem naħseb fuqhom, ma ngħidx noħlom bihom, u qishom kienu jkunu ħafna nies li pereżempju li jien nara ta' kuljum, pereżempju missieri kien hemm jaħdmu ħafna minn dawn li aħna nsejħulhom immigranti illegali bħal speċi ta' qishom kienu jien kont nisma' bihom, jiġifieri laqas sax nafhom minn dak li kien jgħid missieri. Isek u inti tibda tismek l-esperjenzi tagħhom jinħobb naqra. Għaliex missierek kien jaħdem magħhom? Missieri bennej bħal speċi ħafna allura kienu ħafna minnhom kienu bennejja huwa kif maċawn allura nisabġu Malti li jmorru l dejjem huwa setturi u mimli bil-barrani. U bħal pereżempju qisu aħna kien ikollna xi affarijiet żejda aħna għandna għalqa bħal speċi qisu missieri jużaw bħala hobby, kien ikollna xi affarijiet u kienna nagħtuhom minflok jispiċċaw jew inarmuhom. U bħal speċi ta' isek inti tibda tgħid indawra b'dawn in-nies, isni bdejt nara li kien qed ikolli interess fihom bla ma nafhom insaqsi kif inhu jekk jgħid kien qisu kien kollu irrid jitla' u jirranġak il-karti ngħid isra din il-ħajja ta' dawn nies kemm hi diffiċli. Pereżempju x'in niftakar eżempju ta' Karim din l-idea hekk tal-kasba li hu qisu il-ġisem tiegħu m'għadux li kien għax issa għandu t-tiċrita qiegħed jistiqisu dawn l-affarijiet nemmen li inti l-affarijiet li tgħaddi minnhom ħajkunu rappreżentati f'ġismek u kont wieħed mill-kotba li ħdimt fih fil-teżi tal-masters kien jismu Memory in the Flesh u dan kien hemm wieħed ħaled li kellu idu maqtuwa issa darba mhux fil-gwerra ċivili tal-Alġerija ma il-gwerra tal-Alġerija għall-indipendenza. U bħal speċi anke jekk hu ma kienx ħajiftaħar dan ħajħares lejn spaltu hawnhekk kull mandu din l-adma ta' hawnhekk biss bħal speċi ta' ġismu kontinwament qed ifakru u jisom dawn xtaqt niktab fuqhom għalihom huma nies eżis ħafna ngħid kieku jien nagħmel qisu dan il-vjaġġ fuq il-baħar ngħix din il-gwerra jien ma nixtieqx lil min jgħinni inħoss ma nafx ma forsi nista' ngħid jekk għadu żmien li tgħidha li l-kuxjenza tniġġiżni bħal speċi qishom dawn narhom li ħadd ma jitkellem fuqhom u kulħadd jipprova jgħid għaliex ġejjin dawn is-sitwazzjonijiet mingħajr ma fil-verità qisu bħal speċi jara għaliex seħħew dan l-affarijiet jew għaliex noqogħdu ngħidu dawn huma nies irrabjati lesti li jagħmlu kollox ma aħna konxi dawn kemm għaddew minn affarijiet biex waslu saw kemm kellhom gwerer fil-pajjiż kif inħatfilhom kollox. Ma nafx jekk dan ukoll jaqgħodx inti qed tagħmel dottorat, PhD, riċerka jekk min żbaljat hija fil-memorja le dwar il-memorja. Tista' tgħidna ftit iżjed x'qed tirriċerka u jekk jorbotx ma' dan jgħadek kif semmejt fil-fatt. Qisu huwa kontinwazzjoni ma li bdejtu issa qed nipprofondixxa fih. Bażikament qed nagħmel ir-riċerka fuq il-memorja ma darba m'għadniex fuq pajjiżi li huma mill-Maghreb imma qrib tal-Maxraq jiġifieri. Qed nanalizza qisu l-aħħar ngħidu memorja li tmur lura għal 100 sena mill-ewwel gwerra dinjija s'issa u r-reperkussjonijiet li tħalli din il-memorja. Pereżempju, għaliex huma ħafna nies huma qishom irrabjati jew għaliex ħafna nies jgħaddu minn din l-idea li huma daqshekk marbutin mal-art, pereżempju insemmu din l-idea tal-Palestina u qed tiġi neħsib l-ewwel qed kulħadd għaddej bil-bagalja tiegħu. Jiena jogħġbuni ħafna l-karikatures u dawn il-cartoons nagħmel kollezzjoni kull waħda ninsib dejjem nagħmlilha download one file oħxhom mhux ħażin.
U niftakar kien hemm partu kienu naħseb xi wasal iż-żmien tan-nagba kien u kien hemm dan il-kartun speċjali ta' mara xieħa u kienet qiegħda ġġorr sorra isu u bħal speċi hekk marbuta mal-injama ma din is-sorra kienet żgħira. Imma din hi kienet mawġa u kienet tidher li din il-mara mhix mawġa bl-eżatt biżmien u fl-istess ħin inti fis-sorra li qed tara m'intix tara ħafna affarijiet imma l-memorju huma tqal. U ma tqal li inti tiġġor u toħroġ mill-pajjiż, allura hemm ħafna dawn il-memorji n-nisa li x'jaffettwahom issa qed naħdem fuq dak il-punt tal-memorji kif jaffettwaw u kif dawn ħajproġettaw fil-pajjiż u għal-ġejjini ta' dawn in-nies u qisu naħseb anke din l-idea ta' din hekk ta' li inti you have your own aħna soltu ngħidu cultural baggage imma mhix biss it's also I mean identification baggage jekk nistgħu insejħulax isu bħalma ngħid jien għax minn dawk ta' madwari iva inti tkun imma l-formazzjoni tiegħek żgur ħadd tiġi affettwata minn nisa madwarek u jien dawn in-nies bħal Samir, Mahmud, Lupita kollha affettwawni anke l-fatt li pereżempju minna Lupita għaddit għamlula l-mutilazzjoni ġenitali. I mean isni jien nħossni grat ħafna li ma twilidx f'dak il-pajjiż li m'għandix dawk l-affarijiet din mara bħali fl-aħħar mill-aħħar bħal speċi għaliex din għandu xi ħadd jiddeċiedi li din ħajamlilek biex ma tieħux pjaċir. U fil-verità qed jipperikola l-iktar ħajja għax nafu b'każijiet kemm mietu nisa wara li ġara dawn kollu wara jien kemm jiena bħal speċi xurtjata. Insomma allura dawk hekk xtaqt biex kull in-nies jaqraw hekk il-qari jkunu jafu fuqhom isni qed jekk ikunu fuq il-paġna nqajjem iktar fl-istess ħin kuxjenza. Fimti. Elena, ħin qed jaħarbilna ġifieri rridu nkunu ftit konċiżi, però fadalli ftit mistoqsijiet għalik. L-ewwel nett, inti għandek il-programm tiegħek stess tar-radju fuq li xandar fajn silem minn għajn silem. U jidher li tistieden awturi, artisti, min huma l-mistednin tiegħek u x'titratta f'dawn il-programmi? ħafna drabi ġeneralment ikunu bħal mettint kittiba Maltin. Nipprova nara li jkunu għadhom ħarġu xi xogħlijiet qabel nieħu il-format ikun differenti jew jien ikun rajt il-ktieb minn qabel u nipprova noħloq mistoqsijiet għad-diskussjoni minn fuq dak il-ktieb. Ġeneralment ġieli jinħallija qisha iktar miftuħa li nkunu nafu l-awtur min hu, ġieli għamilt niġbor tema pereżempju partikolari, ħafna drabi pereżempju din l-aħħar skeda użajtu bħala promozzjoni għal Festival Mediterranju, bħal speċi kelli iltqajt ma' Lien u ma' Kate l-ewwel darba biex jisu ngħidu fuq il-Festival Plażat Ċikun, bat mal-awtur. Għax kellkom ukoll għall-ewwel darba attivitajiet f'Għawdex. U kellna l-Festival tal-Linja l-Ħamra f'Għawdex, pereżempju artisti, pereżempju intervistajt lil Viktor Ġus li għandu huwa artista u jaħdem ħafna fl-iskultura jagħmel ħafna affarijiet taċ-ċeramika u artist tal-ġen kif jaħseb fuq din l-idea aħna ġejjin mill-art imma hija idea jiġi inspirat ħafna mill-ġiganti u mix-xarma. Pereżempju kellu diskussjoni veru sabiħa miegħu u jaħdem Emanuel Mifsud, jiġifieri il-perspettiva ta' minn fejn ġejjin u fejn sejrin veru hija totalment differenti mill qatt kont smajt. Jiġifieri għalija esperjenza wkoll sabiħa għal ħdejhom veru nitgħallem affarijiet. U dal-programm nistgħu nisimgħu online ukoll għal min mhux. Kun qiegħed fuq is-sajt ma importanti ngħid li ma jxandarx kuljum, għax dan huwa jiena nagħmel fuq l-istazzjon tal-parroċċa il-liċenzja ma ħarġitx għal sena sħiħa, ġifieri aħna niftu 4 darbiet tipo ta' fis-sena fi żmien il-festa f'Awwissu, f'Diċembru, f'Lejt u f'Ġunju, ġifieri imma jinstabu online tipo recordings. Inti wkoll tikteb reċensjonijiet, tikteb dwar il-kotba li qed joħorġu. Kemmu faċli jew kemmu diffiċli tikteb reċensjoni onesta f'pajjiż tan żgħir. Jekk ħadd tagħmel reċensjoni bis-serjetà, suppost tagħmel iżjed ewwa mill-ħbieb, veru jew le? U naqra diffiċli u xi kultant anke diffiċli. L-ewwel diffiċli għax inti ma tistax għax dan lan tiegħu fl-aħħar mill-aħħar biex jinbih il-ktieb għal inti ma tistax tiżvolġi l-istorja kollha. Ma u diffiċli xi kultant biex tgħid ċertu kummenti. Jien fil-verità qbad ħafna il-kotba ta' tfal. Tgħidli għaliex qbadthom int m'għadek xekk u laqas m'għandi tfal. Naħseb l-unika raġuni li għajjejt naqra kotba pedantiċi u tqal f'sens ta' teorija, allura li naqra dawk il-kuluri kollha, pereżempju mill-picture books, qisu kien ta' mistrieħ għalija u ta' żvog.
Però xi kultant daħi jkun diffiċli inti tittara kif ħaddur u tgħidha b'mod pulit isek ma tistax tkun daqshekk kif hekk blant li naqbad u ngħidu ma forsi. Imma l-fatt li ma tkunx blant mhux ukoll parti mill-problema tal-kritika f'Malta illi qed iżommna lura milli ngħidu l-affarijiet kif huma f'xi ħaġa li għalina għalmenu għalik u għalija hija tant importanti. Eżatt, tant importanti, veru. Jew eżatt, jiena li ma nieħux gost li xi ħadd joqgħod jgħidli li kollox hu tajjeb u fil-verità ma jkunx, isek inti dik il-kritika għandek taċċettaha kif tkun wieħed jgħidha b'mod sew, għandek taċċettaha bħala tkun kritika kostruttiva. Jiena naħseb imma fil-verità ma nafx qed nipprova niftakarek ftitek tgħidli ma qatt ma kien hemm xi ħaġa li ddejqek fil-kotba li rajt naħseb forsi ġieli jkun hemm, imma naħseb provajt jiena nipprova dejjem ngħid il-verità la volja il-verità hija l-ikbar għadu tagħna għax x'in inti tgħid il-verità ħadd inbagħad ħafna drabi man-nies. Jien nipprova li f'dawn ir-reċensjonijiet ngħid hekk il-verità u naħseb li s-soċjetà Maltija għandha iktar tkun miftuħa u mhux qisek għax inti dak il-ħabib tiegħek ma tgħidlu xejn ngħidu fil-każ aħna tal-poeżija jiena ma li jien l-iktar li ħdimt f'sens tetitjar, jiġifieri batit li poeżiji lura Elena kieku din ma noħriġx di wisq didattika bħal speċi smajt minna għax jien nobdi, ma naħsibx li għalek, għax naf li kienet qiegħda tgħid li sew u veru x'inqatt naħseb kien hemm fejn tirranġa, jiġifieri ngħidu jien maċċirku li naqsam il-kitba tiegħi ningħata din xejtula tipo ta' feedback li mhux dejjem ħadd tkun li tixtieq għal widnejk. Min huma l-iktar awturi li influenzawk? Naħseb li ngħidu l-iktar bħala poeti Immanuel Mifsud joġobni ferm anki Adrian Grima. Mbagħad pereżempju hemm ħafna bħal barranin bħal Raġa Xehade joġobni immens Elias Khoury joġobni naħseb li l-influenzi tagħhom hemm qegħdin anki Edward Said ishom jien kważi ma tantx immur lil mid-dinja Mediterranja, forsi tgħidli m'intix daqshekk qed tesperimenta u naf, imma pereżempju anke kittieba Franċiżi joġbuni għax il-kotba Franċiżi bħala print u kif jagħmlu d-diżinn joġbuni immens. Ma naħseb qisni iktar madwar il-Mediterran, anke pereżempju Stefanos Stefanides u poeżija ta' Kavafi joġbuni immens. Nsemmu l-Mediterran illum ħarġet l-aħbar traġika tal-mewt ta' Khaled Khalifa, is-Sirjan li kien Malta. Kien mistieden ukoll fil-Festival Letterarju tal-Letteratura Mediterranja miet ħabta u sabta illum hija traġedja assoluta għall-umanità kollha kien fadallu ħafna jgħidilna, però tagħna ħafna wkoll. Fuq ix qed taħdem bħalissa? Bħalissa qed naħdem biex il-lessin PhD bħalma diġà ċennajt għalih l-ewwel nixtieq li kieku din il-ġabra nagħmel traduzzjoni tagħha bl-Ingliż preferibilment. Issa dan tant qiegħda nikteb ftit poeżija rġajt battillabis u bdejt nikteb jiġifieri, ma nafx jekk qisni x-xewqa tiegħi il-ktieb forsi li jmiss ikunx ta' poeżiji jew ta' ġabra ta' novelli, għadni ndeċiża lura li qed inħoss li għandi nikteb imbagħad meta jasal iż-żmien niddeċiedi li bħal speċi ta' niġbor. Grazzi ħafna Elena, grazzi wkoll lil Klera Zoppardi tal-għajnuna li tieni bir-riċerka għal dawn il-poddati u grazzi wkoll lis-semmija li jinaqdu magħna ta' kull ġimgħa. Ħalluna l-mistoqsijiet u l-kummenti tagħkom fuq it-Twitter, Facebook u l-YouTube ta' PEN Malta biex tissieħbu jew biex tagħtu donazzjoni ibatulna email fuq penmalta@gmail.com u nwiġbukom bid-dettalji. Grazzi, b'saħħiet u niltaqgħu il-ġimgħa